Ġimgħa sabiħa sbaħna il-Melliħa fejn fost l-imbiħu tferfir tad-dem tħallna fis-santwarju tal-klieb Noah's Ark fejn bħalissa għaddej proġett biex post il-klieb ikun f'kundizzjoni tajjeb u li jilqal temperaturi għoljin jew kisħin fl-istaġuni tas-sajf u x-xitwa. Tkellimna ma' Fabio Ċappara, il-President tal-Għaqda mhux governattiva Noah's Ark, li flimkien ma' numru ta' volontira jieħdu ħsieb mal-50 kelb li bħalissa jinsabu fis-santwarju. Huwa spjegalna x'qed isir permezz tal-fondi li qed jinġabru. Għalissa dejjem bil-proġett biex nibnu dawn il-pens li qed taraw on the left, biex nagħmluhom madum, insulation ġdid il-daw, għax dan ilhom hawn mid-2016. Għandu nippruvaw li kull kelb ikun komdu fis-sajf għax iżommu l-ħid u komdu fix-xitwa għax iżommu il-post. Il-President kompla jgħid li l-organizzazzjoni dejjem tkun fil-bżonn tal-fondi biex issostni l-klieb li jkunu abbandonati. Mod speċjali fi żmien ta' sfida tal-imxija fejn il-ħidma f'Noah's Ark ma qatet xejn. Aħna nieħdu klieb abbandonati u klieb li jġibuna l-animal welfare jew jiġbruhom ikunu taħt kundizzjonijiet xejn huma sewwa u nżommuhom aħna u nippruvaw nsibuhom aħna. Kull kelb jidħol jiġi nuter, jiġi msewwi. Kollha, ġifieri kull miħħa joddotta minn hawn il-klieb kollha msewwijin. L-appell dejjem jibqa' wieħed biex il-pubbliku jgħin finanzjarjament lil dawn l-organizzazzjonijiet li jiddedikaw il-ħin liberu tagħhom jgħinu lill-annimali li fihom jerġgħu isibu l-imħabba. Il-post nadif tazza u l-kundizzjoni tajba li jinsabu fiha l-klieb jixed dan kollu.